Merħba tfal, jien Sara u nilqakom għal storja oħra. L-istorja tal-lum jisimha Il-Ġugarelli u din l-istorja hija ta' Romina Zammit. Naħseb tafu x'inhuma ġugarelli intom mhux vera? Għandi kaxxa ġugarelli marbuta biż-żigarelli. Impoġġi fuq is-sufan l-ewwel noħroġ l-ajruplan. Nilab ftit bil-ferrovija, kultant waħdi jew maħija. F'din il-kaxxa fonda għandi żugraga tonda. Karozzi għandi kemm trid u magħhom aktar nixtieq inżid. Għandi qattus tal-bellus, biċċof blu veru gustus. Nanti tatni vapur kbir u jien bih ferħan sentir. Għal-miliet sejtuni set annimali mill-kbar net. Inħobb wisq dan il-ballun, nilab bih kull fejn inkun. Ommi tibża li bil-ballun inkisrila xi vażun. Għalhekk minn ġol kaxxa noħroġ it-trak l-aħdar bil-kanun. Għandi koċċ boċċi tal-ġieġ, f'bott magħluqa kollha ħmieġ. Xorta jleqqu ikkuluriti, tiegħi dawn huma favoriti. Għandi wkoll mutur mill-kbar li bih indur barra mid-dar. Wara l-logħob jien nisbarazza, inħalli l-post nadif tazza. Jien kuntent bil-ġugarelli u nixtieq li aktar kelli. Lilhom jiena nieħu ħsieb għax dawn tiegħi l-aqwa ħbieb. U l-karattru tagħna qed jgħidilkom saħħa tfal. U dak huwa l-ktieb tagħna tal-lum. Mela, issa li ħanurikom naqra huma logħob ġugarelli li kienu jiżaw il-Maltin fl-antik meta ma kellhomx il-computers u l-logħob li għandna illum. Mela kif qal fl-istorja għandna il-boċċi tal-ħġieġ. Sewwa, issa daw kif kienu jilagħbu bihom kienu kun hemm min jieħu 3 boċċi jagħmluhom dej xulxin, mela għandna 3 ta' xi ħadd, 3 ta' xi ħadd u 3 ta' xi ħadd ieħor. U ballun ikbar kienu iwadbuh u l-boċċi li joqtu kienu jieħduhom huma. Mela l-boċċi li kienu joqtu kienu jieħduhom għalihom. Ġifieri dejjem l-aħjar li tibda l-ewwel għax jekk tispiċċa tibda tkun fl-aħħar ma tantx għandek x'tirbaħ. Mela u dawk huma l-boċċi tal-ġieġ. Hawnhekk għandna bil-Malti jgħidulu ċappitatu. Issa dan huwa ħaġa vera sempliċi sewwa. Għandu 8 numri miktub fuqu. U li kienu jagħmlu kienu jgħidu mela meta ndawru ħajjaqaf fuq in-numru 2. U kienu jdawruh u jekk jaqaf fuq in-numru 2 li waqaf fuq in-numru 2 kombinazzjoni kienu jirbħu xi karawett jew skont xi jkunu iftehmu qabel. Dak huwa iċ-ċappitatu. It-tfajliet kienu jħobbu jilagħbu ħafna bil-ħabel. Issa naf żgur li tafu x'inhu ħabel,
Imma kif qed taraw f'din l-illustrazzjoni kienu jaqbżu il-ħabel u kien ġugarell famuż ħafna bejn il-bniet l-iktar. L-aħħar ħaġa li ħanurikom hija dan l-ajruplan li għamilt jiena bil-karti. Sewwa, issa dal-ajruplan kienu jqogħdu jwadbuh u l-aktar wieħed li jiġi l-bogħod jfisser li dak kien l-aħjar ajruplan. Mela li ħanagħmel jien ħanurikom kif tagħmlu wieħed minnhom dal-ajruplan sewwa. Mela ħanurikom naqra. Mela hawnhekk għandi karta. Sewwa, karta bayda, normali, m'għandha xejn speċjali. Li ħanagħmlu hija li ħannitwuha minn nofs. Ħaniftħuha u l-ponta ta' hekk ħanġibuha għan-nofs. U hekk għandna triangolu. U ħanagħmlu l-istess in-naħa l-oħra. Issa, ħanaqbdu l-ponta li għandna hekk u ħanagħmlu l-istess ħanġibuha għan-nofs. L-istess in-naħa l-oħra. Issa, hekk għandna x'għandna s'issa l-ajruplan tagħna. Issa li ħanagħmlu ħanerġgħu nitħuh minn nofs sewwa u li ħanagħmlu biex intuh il-ġwienaħ ħanaqbdu l-ponta ta' isfel u ħanitħuha hekk. U nagħmlu l-istess fuq in-naħa l-oħra. U hekk għandna l-ajruplan tal-karti tagħna. Nara jekk kitirx. Naħseb tajjeb jiena. Issa kienu jagħmel ħafna affarijiet differenti għal biex jiġi jaġġel iktar, imma jiena ma nafx eżatti x'kienu jagħmlu. Jiena dal-ajruplan li naf nagħmel. Imma forsi tistgħu issaqsu x'inhannu jew x'inhanna u forsi jgħidulkom huma. Sewwa? Ma nispera li l-ktieb oġobkom u li l-attività sittuha interessanti. Narakom darb'oħra. Grazzi u ciao!